aħna ngħidu li iktar ma jkollok parking organizzat, inqas ikollok konġestjoni ta' traffiku. Semmejt li soluzzjoni tiegħek għal konġestjoni ta' traffiku huwa il-parkeġġ għaliex qed inti illi jekk ikollok sistema ta' parkeġġ tajba jonqos il-konġestjoni ta' traffiku. Semmejt li ħajsiru sensors fi parking areas. Tista' tgħidilna li huma dawn il-parking areas partikolari li għandek f'moħħok? Huma parking areas li huma diġà pubbliċi li minflok persuna pereżempju bil-lejl tkun għaddejja minn postijiet toqgħod tidħol biex iddur pereżempju ir-Rabat ħdejn San Giuseppe biex niftehmu minflok ħdejn is-Serkin, minflok toqgħod tidħol iddur u trid tagħmel 5 minuti tarek issib xi ħaġa għandek barra jkollok barra tabella li jgħidlek 100 places, 60 available jew 10 available u tkun taf jew le jekk għandek x'tibqa' miexi jew le. Ma dik l-ewwel mistoqsija semmejt li bil-lejl mal-konġestjoni ta' traffiku matul il-ġurnata. Le, qedlek pereżempju bil-lejl.